Il-Pulizija arrestat tliet irġiel, żewġ Maltin u Niġerjan brabta ma' allegat serq ta' cables kmieni is-Sibt filgħodu. Għal ħabta tal-4 ta' filgħodu, il-Pulizija ġiet mitluba tassisti f'mina taħt l-art qrib il-ġnien tal-Argotti fil-Furjana wara rapport li kienu qegħdin iqaxtu cables tal-fiber optic u tar-ram biex jisirquhom. Il-Pulizija bdiet minnu fih bitfittxija fl-Akwati fejn innutaw persuna li kienet qed iġġorr xi cables u malli indunat bil-Pulizija ippruvat tistaħba. Il-Pulizija ordnat lil din il-persuna biex toħroġ minn fejni fej ġi identifikat bħala raġel ta' 39 sena Mwitilajn u ġi arrestat. Il-Pulizija kompliet bitfittxija fil-mini u sabu żewġ irġiel oħra, wieħed ta' 30 sena miż-Żejtun u Niġerjan ta' 35 sena li ġew arrestati. It-tliet irġiel ittieħdu l-assa tal-Belt Valletta għal aktar sħarriġ. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.